Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jinsisti li l-imħallef Antonio Mizzi ma jismax l-appell dwar jekk għandix issir inkjesta maġisterjali dwar Chief of Staff tal-Prim Ministru u l-Ministru għat-Turiżmu. Dan wara rikorsi ieħor li għamelu biex maġistrat jinvestiga l-istess allegazzjonijiet li diġà jinvestigaw maġistrati oħra. Skont Busuttil dan m'għandux isir għaliex Mart l-imħallef Mizzi hija l-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi. Din id-dikjerazzjoni ġabet il-kundanna tal-Kamra tal-Avukati, iżda Simon Busuttil wieġeb billi qal li huwa naturali li wieħed jitlob li l-imħallef m'għandux jiddeċiedi dan l-appell. Fil-fatt il-kap tal-Oppożizzjoni ppreżenta żewġ talbiet biex dan l-appell jinsema b'urġenza u qal li se jkun qed jagħmel tarba formali skont il-liġi biex dan l-appell ma jinsemax mill-imħallef li bħalissa tinsab taħtu. Din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista rid jibdel il-ġudikant għaliex ma jkunx jogħġbu. Saħansitra melek f'kawża ta' libelli li fetaħ is-Sindku tar-Rabat Għawdex li ma rridx li l-każ jinstema' l-Maġistrat Joan Vella Kuxkieri. Dik it-talba ma ntlaqatx minn iktar minn qorti waħda. Dik il-kawża Jason Azzopardi, l-istess avukat li qed jidher għal Busuttil, kien qal illi ma kienx ikollu problema kif ikun stemat minn ġudikant li fl-modi kontesta mal-Partit Nazzjonalista, iżda kellu problema illi jisma' ġudikant li xi darba kienet kandidata tal-Partit Laburista. U wara l-aħħar mossa ta' Simon Busuttil, il-Kamra tal-Avukati qalet li kliem Simon Busuttil tefaddel li kraħ fuq l-indipendenza u l-imparzjalità tal-imħallef konċernat u fuq il-ġudikatura in ġenerali. Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu juża l-mezzi legali disponibbli għalih jekk jidirlu li għandu xi dubju dwar l-indipendenza u l-imparzjalità fil-konfront ta' xi ġudikant partikolari, iżda żgur li mhux xira il-mod li uża jekk dak irrapportat fl-artiklu hawn fuq msemmi huwa korrett qalet il-Kamra tal-Avukati. Intqal li hawn il-kummenti jikkonstitwixxu fil-fema tal-Kamra pressjoni mhux xierqa fuq l-imħallef konċernat u jeċċiedu kull limitu ta' prudenza u responsabilità fil-konfront tiegħu. Għalhekk tħoss li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jirtira tali allegazzjoni qalet il-Kamra tal-Avukati. Il-Kamra appellat lil kull min għandu influenza fuq l-opinjoni pubblika inkluż il-ġurnalisti u bloggers u b'mod partikolari l-politiċi biex irażnu l-kummenti fil-konfront tal-ġudikatura. Il-ġudikatura għandha dejjem titħalla taqdid mirijiet ta' b'serenità u mingħajr intħili u pressjoni kompli tiżżid fl-istqarrija il-Kamra tal-Avukati.